L-istituzzjonijiet jaħdmu, ma nħarsu lejn wiċċ ħadd. Hekk qalu diversi drabi l-Ministri tal-Gvern meta ikkummentaw dwar l-investigazzjoni tal-Pulizija, buzzword li l-Gvern sar magħruf li juża għal kull skandlu li joħroġ biex jipprova jtaffi xi ftit mill-effetti xejn sbieħ tal-provi li qed jiġu ppreżentati fil-qorti kemm fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll dwar il-Panama Papers. Fl-aħħar sigħat fil-fatt komplew joħorġu aktar ammissjonijiet xokkanti din id-darba mill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah u ammetta illi l-Pulizija żbaljaw fl-investigazzjoni u dwar l-iskandlu tal-Panama kieku illum kienu jagħmlu l-affarijiet differenti. Ian Abdillah stqar dan meta kienet jipprova jiġġustifika għaliex il-Pulizija qatt ma ġabret is-servers tal-kumpanija Nexia BT malli ħarġu l-Panama Papers u meta inkixef l-involviment ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri, Ian Abdillah nnifsu jammetti li ċertu informazzjoni setet tħassret jew ġiet encrypted. Affaċċjat b'dawn il-fatti, il-Ministru responsabbli mill-Pulizija Byron Camilleri għażel illi jfarfar. Wara li qal il-bieraħ Ian Abdillah fil-qorti għadek temmen l-istituzzjonijiet jaħdmu? Naħseb illi l-Korp tal-Pulizija jieħu deċiżjonijiet li hemm bżonn jieħu. Viżibilment skomdu, il-Ministru tal-Intern ma weġibx jekk l-istituzzjonijiet verament humiex jaħdmu, ma weġibx lanqas fuq il-fatt li l-Assistent Kummissarju ma investigax il-Panama Papers u ma investigax lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri. Fossok diżappuntat però li qal Ian Abdillah li kien hemm investigazzjoni li kieku llum jagħmilha u dak iż-żmien ma għamilix? Jiena ma nidħolx fl-investigazzjonijiet, m'għandi l-ebda parti fl-investigazzjonijiet u mhux ser ikolli l-ebda parti fl-investigazzjonijiet. Fl-aħħar jiem, Ian Abdillah filwaqt li baqa' Assistent Kummissarju beda jservi bħala direttur fil-Korp tal-Pulizija u minkejja dak li ħareġ fil-qorti l-ebda azzjoni fil-konfront tiegħu baqgħet ma ttieħdet. Kariga tiegħu fil-Korp tal-Pulizija diġà nbidlet fl-aħħar jiem. Grazzi ħafna. Ma ħajibqa' ftir kariga. Ian Abdillah li sal-lum għadu Assistent Kummissarju irċieva ċanfira qawwija mill-qorti għaliex ma ġixxiex meta qudiemu kellu l-provi tal-Panama Papers u dan għamlu fuq parir tal-Avukat Ġenerali.